It-tlieta filgħodu ċ-Chairman tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi Charles Manjon kitab lill-membri l-oħra ta' dan il-kumitat biex il-kuntratt dwar l-Isptar St. Philip's jitpoġġa fuq l-aġenda tal-ġimgħa d-dieħla ta' dan il-kumitat bil-għan li jkun skrutinat. Ħabbar dan il-mexxej Laburista Joseph Muscat meta kien qed iwieġeb għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Nittama li l-Gvern jieħu dan bħala sinjal ta' rieda tajba li l-Oppożizzjoni lesta li jkun hemm id-diskussjoni fil-Kumitat u nittama li l-Gvern jissospendi l-akkwist ta' dan l-isptar sakemm ma jsir l-iskrutinju neċessarju. Joseph Muscat qal li sakemm ikun iffirmat il-kuntratt tal-kirja tal-Isptar St. Philip's, l-appell tal-Oppożizzjoni jibqa' ċar dak li l-Gvern jippubblika u jissospendi dan il-kuntratt biex dan ikun skrutinat mill-Awditur Ġenerali u mill-Kumitat għal Kontijiet Pubbliċi. Jekk il-Gvern jemmel li l-argumenti tiegħu huma tajbin, m'għandux ikollu problema li jikkonvinċi lill-Oppożizzjoni li dan huwa l-aħjar ftehim għall-pajjiż. Ejja nintaqgħu madwar mejda, ejja neżaminaw dan il-kuntratt, ejja naraw x'fih, ejja naraw x'inhuma d-drawbacks, ejja naraw jekk l-affarijiet jistgħu jsiru aħjar. Jekk il-Gvern jikkonvinċina aħna l-ewwel nies li nappoġġjaw dan kollu. Ma dan huwa naħseb okkażjoni fejn iż-żewġ naħat jistgħu juru li kapaċi jaħdmu flimkien b'mod attiv. Il-mexxej Laburista qal li tnejn flaxija l-Parlament iddiskuta l-kuntratt anke jekk għadu ma jafx id-dettalji tiegħu. Żied jgħid li dan il-kuntratt qajjem mistoqsijiet kbar. Fosthom dwar id-daqs ta' dan l-isptar li minn 75 sodda irrid jitripla għal 285 sodda. Sitwazzjoni li se twassal biex il-pazjenti se jkunu qed jagħmlu l-ewwel 4 snin jinqdew f'post li fih se tkun qed issir il-kostruzzjoni. Joseph Muscat temm jgħid li jittama li s-sens komun jirbaħ fl-aħjar interess tal-familji.